Fl-aħħar sena, in-numru ta' operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei żdied b'mod rekord. L-operazzjonijiet biex tinbidel l-irkoppa telgħu għal 890 meta mqabbla ma' 390 fl-2024, filwaqt li dawk tal-endoskopija laħqu aktar minn 13,000, żieda ta' kważi 2,400 fuq is-sena ta' qabel. Dawn iċ-ċifri ġew ippreżentati lil Prim Ministru Robert Abela waqt żjara li kellu fit-teatri tal-operazzjonijiet tal-Isptar Mater Dei, fejn intqal li kien evidenti l-investiment tal-Gvern biex din iż-żieda setta tkun possibbli. Fost l-aktar investimenti it-teknoloġija avanzati bħal apparat robotiku kirurġiku li mhux biss itejjeb il-preċiżjoni tal-operazzjonijiet iżda wkoll iħaffef l-irkupru tal-pazjenti u jnaqqas ir-riskju tal-komplikazzjonijiet. Akkumpanjat mill-Ministru tas-Saħħa ġewwa Tjena Bela, il-Prim Ministru kellu l-opportunità jara l-professjonisti mediċi jaħdmu b'mod koordinat u jiltaqgħu ma' pazjenti li kienu se jiġu operati matul il-jum. Dr. Abela osserva wkoll l-apparat robotiku waqt li kienet jintuża f'interventi speċjalizzati u żar il-binja amministrattiva tal-isptar li bħalissa tinbidel għal żewġ swali b'47 sodda ġdida. Para l-investiment fit-teknoloġija, il-Gvern investi 14 miljun euro biex jisaħħaħ il-kollaborazzjoni ma' settur privat li waslet biex jitnaqsu l-listi ta' stennija l diversi interventi bħal dawk fl-qadam, tal-ftuq u scans radioloġiċi bħal CTs u MRIs. Fil-budget 2026 l-investiment kapitali fis-saħħa se jiżdied għal 107 miljun euro u se jibdew 3 proġetti kbar: sptar ġdid ta' 300 sodda f'San Vincenz de Paul, sptar ġdid għas-saħħa mentali u l-estensjoni tad-Dipartiment tal-Emerġenza f'Mater Dei. Dr. Abela qal li dan kollu juri kif il-Gvern qed ipoġġi lill-bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħu u nota kif għal kull operazzjoni oħra li ssir u għal kull pazjent li jirkupra aktar malajr tkun qed tingħata ħajja aħjar lil familji Maltin u Għawċin.